Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell għal summit tal-Kunsill Ewropew, summit li beda propju llum u mistenni jkompli anke tul il-ġurnata tal-ġimgħa e kif fih mistennija jiġu diskussi l-aħħar żviluppi tal-aggressjoni Russa fuq l-Ukrajna u wkoll is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani. Dan anke fid-dawl tal-appell minn 4 pajjiżi inkluż Malta li fittra formali talbu lill-Kunsill Ewropew jaġixxi għal wafqien mill-ġlied f'Gaza. F'komment propju qabel beda dan is-summit importanti, il-Prim Ministru Malti tenna li se jkun qed jappella għal konsistenza. Dik il-grinta li jorejna l-pożizzjonijiet ċari li kkundannajna il-provokazzjoni u l-attakki inġusti mir-Russja fuq l-Ukrajna, issa rridu nkunu wkoll konsistenti u nieħdu dik l-istess pożizzjoni se ngħid fuq livell Ewropew sħiħ fil-konfront ta' dak li qed jiġri fil-Lvant Nofsani. Dr. Abela sostna wkoll li se jkun qed jappella l waqfien permanenti mill-ġlied. Nerġa' nagħmel l-appell kategoriku tiegħi għal ceasefire li jkollna waqfa permanenti mill-ġlied. M'hemm ebda soluzzjoni oħra, ngħidu x'ngħidu, m'hemm ebda soluzzjoni oħra ħlief waqfa permanenti mill-ġlied. U mhux insibu soluzzjonijiet tan-nofs biex forsi ma nirfsux kallu jew ieħor qegħdin jintilfu eluf ta' ħajjiet innoċenti. Fuq l-aġenda ta' dan is-summit hemm ukoll ir-reviżjoni tal-Baġit Ewropew u temi oħrajn pas-sigurtà u d-difiża. S'dan it-tant il-bieraħ fi Brussell stess il-Prim Ministru Robert Abela attenda u indirizza summit bejn il-mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea u tal-Balkani tal-Punent li matulu enfasizza dwar il-ħtieġa ta' għaqda u solidarjetà bejn il-pajjiżi membri fid-dawl tal-kuntest ġeopolitiku. Il-Prim Ministru Abela sostna li mingħajr ebda dubju il-futur tal-Balkani tal-Punent u fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt fost it-temi diskussi matul dan is-summit kien hemm kif is-sħab tal-Balkani tal-Punent jistgħu jiġu integrati b'mod gradwali fl-Unjoni Ewropea u kif se jitnaqqas l-impatt li tħalli l-gwerra fl-Ukrajna fuq ir-reġjun. Dr. Abela qal li issa hu żmien li nkomplu ninċentivaw ir-riformi meħtieġa biex dawn il-pajjiżi jkomplu tħejjiet tagħhom biex fil-futur jissieħbu fl-Unjoni. Dan anke xi ċittadini Ewropew dawk tal-Balkani tal-Punent għandhom bil-bosta xi jgwadanjaw minn din l-integrazzjoni. Fil-fatt fit-tmiem is-summit ġiet iffirmata dikjerazzjoni li permezz tagħha 6 pajjiżi tal-Balkani tal-Punent jintrabtu jimxu magħha. Id-dikjerazzjoni tara fost l-oħrajn li jkun hemm impenn politiku strateġiku, pjan ta' tkabbir li jwassal għall-integrazzjoni kif ukoll kampus tal-Kulleġġ tal-Ewropa f'Tirana li jservi ta' opportunità l-studenti Ewropej biex jistudjaw fil-Balkani tal-Punent.